ħafna jistaqsuni, imma x'inhu l-punt li tagħmel volontarjat fis-sajf? Żgur li m'intix ħadd tbiddel ir-realtà ta' dawn it-tfal billi tqatta' sajf wieħed magħhom. Jew għal għandek tħobb lil dawn it-tfal għal xahar, turihom realtà oħra u mbagħad tabbandunhom u tħallihom hekk waħedhom fix-xejn. Dawn kienu mistoqsijiet li baqgħu jbernu f'moħħi għal ħafna snin, sakemm irrealizzajt li r-realtà hija ħafna akbar minn dik li kont fiha jien. Fil-ħidma tiegħi jien kont qed ngħin organizzazzjoni li taħdem ma' dawn it-tfal kuljum matul is-sena kollha. Il-proġett kien ħafna akbar minn dak tas-sajf. Bdejt nintebaħ li sajf wara sajf kont qed nara progress enormi. Matul is-sena t-tfal ma kinux qed jikbru biss, imma bdejt ninnota li kull darba li kont narahom kienu qishom ikkalmaw. Kienu qishom qed jinsew ir-rabja li għandhom, ir-riżultat tar-realtà tagħhom, li sfortunatament din kienet għadha ma nbidlitx. Vera li x-xogħol tagħna matul is-sajf ma tantx kien qed jagħmel differenza, imma x-xogħol veru kien qed isir ta' kuljum fis-skiet ta' din l-organizzazzjoni. Bdejt ninduna li dawn l-esperjenzi ta' volontarjat kienu qed jgħallmuni x'differenza tista' tagħmel l-imħabba, speċjalment lil persuni vulnerabbli. Tallimt li ma hemmx bżonn ta' proġetti kbar jew ta' fondi enormi biex tgħin lill-individwu, għax essenzjalment l-importanti hu li tkun hemm għalih kull meta jkollu bżonn, li tibqa' tħobbu meta jogħbodok, meta jobżoqlok, meta jikdmek. Imma anke meta jinduna li l-imħabba tiegħek tagħtu opportunità biex jgħix ħajja differenti, li hemm mod ieħor kif tista' tgħix. Ġesu għadu jinsab moħħbi fl-ifqar fost il-fqar. Qiegħed ftit il-bogħod minn fejn qiegħed int bħalissa u qiegħed hawn Malta, hawnhekk stess. Lil min tista' tħobb int illum, x'ħadd tagħmel int biex tħobb lil din il-persuna issa stess?